Il-garax fir-raħal ta' Ħattart qed jiċċelebra l-aspett festiv tal-miliet b'differenza. Iltqajna ma' Viktor Grek li għal dawn l-aħħar 20 sena ilu jibni l-attrazzjoni prinċipali tal-miliet fid-dar tiegħu, villaġġ mekkanizzat. Kif tidħol fil-garax, dan il-villaġġ mekkanizzat jimpressjonak mill-ewwel, mimli dettall, inkluż ferrovija ddur fuq binarji ta' madwar 300 metru, madwar diversi xeni impressjonanti, karozzi żgħar u tal-linja u anki pupi tan-nies il-koll imdawlin f'atmosfera festiva. Viktor spjeganna li kollox jaħdem l-elettriku fil-waqt li l-idejat tiegħu jiġborhom billi jfittex fuq l-internet, jara x'qed jagħmlu oħrajn u jispira ruħu minn attrazzjonijiet u postijiet differenti minn madwar id-dinja li saħansitra jkun żaru stess. Fost ix-xeni wieħed jista' jara wkoll mudell tad-dar fejn trabba Viktor meta kien żgħir. Ili li bdejta di fuq 20 sena. Kont noqgħod ġa dar oħra, ġarrejta u ġibta hawnhekk ġa id-dar fejn li noqgħod 11 sena hawnhekk. Imma li rrid ngħidlek jiena li tkun ġo fik u minn dejjem qatt ma ftaħta. Ma darba ġieni frasi biex niġbor xi ħaġa għall puttinu, fimtni, u qatt dis-sena niftaħha għall pubbliku. Emozzjonat, Viktor għalinna li din il-passjoni ilha fi ħalsin twal u qed iħossu gburi li għall-ewwel darba f'ħajtu qed jara tant nies jieħdu gost bit-talent tiegħu. Meta staqsejnieh kif twildet din il-passjoni, Viktor weġibna hekk. Jiena dejjem bdejt mill-bidu ftit u dejjem kont noħloq skont il-capacity li jkolli. Imma dejjem kien ikolli l-immaġinazzjonijiet, nixtri il-kids u narmhom, narma l-kids, imma fejn ma nsibx nagħmel jien. Hemm ħafna affarijiet li nagħmelhom jien inqatta' linjam bil-mod fimni kollox bid-dettall tieħu l-qisien u tagħmel, imma jħoddlok ħafna ħin. U temm jgħidilna li jittama li ma' żmien din il-kollezzjoni meraviljuża tkompli tiżdied b'aktar affarijiet u postijiet ta' attrazzjoni.